Fi stqarrija ministerjali fil-Parlament, it-tlieta filgħaxija l-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici tkellem dwar il-proċedura tan-nomini u l-ħatriet fil-Bank tal-Ġudikatura, proċedura li ilha tintuża għal ġenerazzjonijiet sħaħ u li fi kliem Bonnici tat lil pajjiżna ġudikanti li fil-maġġoranza tagħhom taw servizz impeccabbli. Il-Ministru qal dan fid-dawl tan-nomini ta' żewġ avukati li saru l-ġimgħa li għaddiet biex jinħatru maġistrati. F'dan ir-rigward Bonnici espona l-opportuniżmu politiku tal-Oppożizzjoni li nfexxet fi kritika bla skrupli bilan li tqajjem dubji infondati. Fil-konfront tal-avukat Caroline Farrugia Frendo, Owen Bonnici fisser kif id-dubji tqajjmu dwar jekk Farrugia Frendo għandix is-7 snin esperjenza li tirrikjedi l-Kostituzzjoni u jekk fuq kollox għandix il-kapaċità meħtieġa biex tokkupa il-kariga ta' maġistrat la darba se tinħatar eżattament wara li tagħlaq 7 snin tipprattika. Hawnhekk Bonnici ddeskriva l-kritika tal-Oppożizzjoni bħala invenzjoni waqt li nnota kif dan ma kienx l-ewwel każ fejn avukat se tinħatar maġistrat ftit wara li tagħlaq 7 snin tipprattika. Il-Ministru semma l-imħallef Noel Kuxkiri u l-imħallef Jacqueline Padovani Grima u fil-waqt li faħħar ħidmietom fakkar kif dawn it-tnejn inħatru maġistrati fl-età ta' 30 u 31 sena rispettivament, jiem biss wara li ssodisfaw ir-rekwiżiti kostituzzjonali ta' 7 snin prattika. Dwar in-nomina tal-avukat Ingrid Zammit Young, Owen Bonnici saħaq li d-dubji li tqajjmu kienu kwistjoni ta' interpretazzjoni u mhux ċertezza legali. Hawnhekk ikkwota lill-espert kostituzzjonali, il-professur Ian Refalo, li iktar kmieni kkonferma li din kienet kwistjoni dibattibbli waqt li l-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja tkellmet dwar possibilità ta' impediment u mhux impediment konkret. F'dan ir-rigward il-Ministru elenka d-differenza bejn dan il-Gvern li mexa fuq ir-rakkomandazzjoni tal-Kummissjoni msemmija u Gvern Nazzjonalista li fil-passat wissa bil-miktub li kien se jinjora il-parir tal-istess Kummissjoni u jibqa' dej bil-ħatra minkejja li din ma qablitx miegħu. Intant il-Ministru refera wkoll għal proposti tal-Kamra tal-Avukati u tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli riforma fil-qasam tal-ġustizzja fost oħrajn bit-titjib fil-proċedura tal-ħatra tal-ġudikanti biex tiżdied it-trasparenza.